He could talk to Papa, Kim Hagwost, will card in the bottom. Yiftaha, Yara, Uyerja Yara, Uyharas Lingel Filem, Uhagwostan Ki, with the Sindel Yamatulu, Uktikulu Happy Birthday, Ala 79. Imatafu Bish Ha Gost Liziet. Irċiva littra illi kittibnu l-arċupiet, kienem miktub Monsignor Paolo Cardona. Imma liktar li ħagost għalli idlum tinkju ta' għaxintu mettulu illi titolbu għalija. Anzi, ħagost iżjed għax kompli jaqra f'littra u kienem illi barra li se tolbu għalija se tagħmlu l-adorazzjoni għal bżonnijiet tiegħu għax il-Papa. Huwa il-kap tal-Knisja kollha fid-dinja. Huwa għandu biċċa xogħol kbira ħafna u diffiċli. Irid jieħu ħafna deċiżjonijiet illi hu importanti li jkollu id-dawl tal-Ispirtu Sant. U id-dawl tal-Ispirtu Sant jirċibih billi jitlobu imma anki billi kulħadd minna jitlob għalih. Allura qalli jgħidilhom thank you. U għalli barra li tgħidilhom thank you għidilhom illi imberiku jibgħat il-barka tiegħu. Meta taraw il-ħadd jidher mit-tieqa biex jgħid it-talba tal-Anġelus fl-aħħar iberek il-folla. Issa hu bagħat permezz tiegħi il-barka tiegħu fuqkom u fuq il-familji tagħkom, speċjalment għalli fuq il-morda illi aħna għandna. Id-dar jien inkella l-isptar. U biex ifakkarkom għax prikkom ftit ta' taħsbux illi xi ħadd se jgħaddi ħbiżlik brik għalli imma dawn issa se jitolbu darba biss għalija jew inkella jitolbu għalija kuljum. Għetlu issa nistaqsihom għalli mela nafx taħmel. Idħol f'dik il-kamra hemm ħafna imbarazz. Għalli ġib ftit santi tiegħi tal-Papa. Għati santa lil kull wieħed minnhom biex kien jaraw is-santa jiftakru fija u jitolbu għalija. Issa minu lest illi jitlob għall-Papa fl-aħħar ta' kuldisa Franġesku Pio imur ħdeh u jitlob santa tal-Papa. Min ma jixtiqx jitlob għall-Papa ma għandux għalfejn jew santa biex joħduha biss dawk illi jridu jitolbu. Mela nirringrazzjakom fi semi il-Papa, iberikom il-Papa, jirringrazzjakom u għalilkom plis it-tolbu għalik. Grazzi ħafna.